طيب برو برو فلاحر من الاخر الشي يجري مدوار المديترانو يا شي حاجه اللي هي ترى انترست سبيشالي علينا والورا وما يعرفوا طيب شنو الانترست تاعهم ايران نعرف شنو الانترست تاع مالطا والانترست تاع مالطا skont il-konvenzjonijiet internazzjonali, liġijiet internazzjonali, daka jiena ma nċediex ħaqas pulsier minnhom. Ħaqas pulsier. U iktar kemm jgħiduli li huma interessati, iktar inkun ieħbes li ngħidilhom m'aħniex interessati le li nċedduha is-search and rescue inserwa. Ajja forget it. It's not on the table. Għal diskussjoni. Id-dajes mill-Libja sakemm il-Libja ma tagħmilx xi ħaġa ma nistgħux inwaqfuhom. Ħajbqgħu ġejjin. Soluzzjoni li ddiskutejna f'dan fis-setta tal-programm għal diversi drabi b'Karl Mifsud Bonnici preżenti kienet il-burden sharing. Din l-idea li volontarjament pajjiżi oħrajn joħdulna l-immigranti illegali li jiġu hawnhekk. Issa. Sissa dejjem tkellimna dwar burden sharing volontarju. Għax l-argument ta' Karl Mifsud Bonnici dejjem kien isma' liema pajjiż ħajgħidlek jiena bil-fors ħanoħodlok l-immigranti tiegħek. Ma jidirx qed jaħdem da, għaliex kull ma ħadu sissa se jieħdu, il-Franċiżi ħajħdu 80. Le, hemm pajjiżi oħrajn. Illi ħadu ħadu diġà jew jieħdu. Wara li ġie ffirmat il-patt tal-azil. Ok, wara li ġie ffirmat il-patt tal-azil, l-ewwel pajjiż li offra huwa il-Gvern Franċiż biex jieħdu 80, biex jieħdu 80 nruh, apparti, qed tajt fl-Unjoni Ewropea. Ekk, għax imbagħad, ma rridux ninsew laqas li għandna pajjiżi oħrajn li l-Amerika l-Amerika wkoll li qiegħda tieħu nagħmel. Imma wasalna fistat fejn Malta għandha tibda tillobbija biex l-Ewropa tibda taħodhom. Għax ma jistax ikun ir-risposta hija ċar daqs il-kristall u naħseb fuq di qed innaqblu l-pajjiżi Malta, l-Italja, Ċipru u naħseb anke Spanja. Ġifieri fuq di qed niġbru l-kol kemm aħna l-istess ħabel. Illi aħna qegħdin ninsistu li dak li ġie miftiem fil-patt dwar l-immigrazzjoni u l-ażil. Jiġifieri li mod volontarju il-PC jinqasam bejn in-nies minn sistema volontarja għandha ddur għal sistema li tkun obbligatorja. U hemm mod kif nagħmluha, l-argumenti aħna mhux qed nivvintawhom mis-sħab. Iż-żjara li kellna fil-ġranet li għaddew tas-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti, Ban Ki-moon, min segwa id-diskors li għamilti jiena fil-Parlament, il-messaġġ tiegħi lilu f'parti minnu kien isma' il-UNHCR għandha sistema ta' kwota. U tagħti lil kull pajjiż kwota li wkoll dak il-pajjiż irid jieħu immigranti motija ċertifikat ta' refuġjati. Trid tkun refuġjat jew inkella ta' protezzjoni umanitarja. Sallum il-UNHCR sa ftit żmien ilu, l-UNHCR kienet qiegħda argumenta jekk ikun pajjiż Ewropew ma' pajjiż Ewropew, jekk Malta tibgħat għall-grazza tal-argument mija il-Finlandja, dik il-mija ma titlaqqas mill-kwota. Tal-UNHCR. Aħna l-pożizzjoni tagħna li l-UNHCR kienet isma' ħej le din għaxet inbidel. Il-mija li jiena nibgħat lill-Finlandja naqsu ilhom mill-kwota. Jekk ibidlu inna, jiena ċert illi fil-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea jinfetaħ. Però qed nara taħliqha fil-politika tal-gvern f'dan is-sens. U s-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti hu miftuħ għal dan l-iżvilupp importanti għal pajjiżna. Ħana mel dal-punt, però għax dan importanti. Hawnhekk fejn ma naqbel xejn ma' Joseph Muscat, mal-kap tal-Oppożizzjoni. Kap tal-Oppożizzjoni fil-ġimgħat li għaddew għamel l-argument, inkluż il-ġimgħa li għaddiet, il-liġi mhux importanti. Meta jiena fuq di tal-pinar ta' dal-vapur qed Malta kellha raġun legali, morali u etika. Meta għamilt l-isqarrija fil-Parlament u qam u qal isma' anki li kieku Malta ma kellix raġun legali. Malta xorta għamel sew, il-gvern xorta għamel sew, għaw għandu żball kbir. Għaliex kieku Malta titlaq u tikser l-obligi internazzjonali tagħha, nassigurak kieku aħna tlifna l-appoġġ kollu fuq din l-issju li kellna tal-pinar u kieku llum ma nistgħux immorru l-argumenti, nagħmlu l-argumenti tagħna b'saħħitna għaliex aħna pajjiż li nsegwu l-liġi. Joseph Muscat jekk fimtu tajjeb. Huwa xi nsegwu l-liġi. Jagħmlu jinbidlu. Le, Joseph Muscat qal anki jekk nivvitowja u l-vito bl-addoġġ, jiġifieri jekk jiġi xi ħaġa oħra m'għandax taqsam xejn mal-immigrazzjoni. Għax bl-addoġġ. Sporadiku l-kellem. Bl-addoġġ, tajjeb, bl-addoġġ. Bladdoċ, għalija sporadiku, sporadiku, taf xi tfisser sporadiku, x'inifettilli? X'inifettilli dan huwa idba żwir li kien għalilna Alfred Sant ukoll fuq programm televiżiv. Jiġifieri il-policy ta' Joseph Muscat hija inbażuru fuq il-politika tal-immigrazzjoni. U allura xi jfisser? Illi aħna niksru l-obbligi internazzjonali tagħha. Kieku nagħmlu hekk, kieku l-każ li kellna mal-Italja fil-ġranet li għadew tlifnih kompletament. Ħana dgħu xi ħaġa oħra.